Pajjiżna għamel passi ta' ġgant f'dawn l-aħħar snin fis-settur tal-ugwaljanza, mod speċjali għad-drittijiet tal-persuni LGBTIQ. Dan jawgura tajjeb biex persuni fih dan il-komunità jersqu l-qoddim biex jgħixu ħajjithom bla xkiel. Minkejja dan it-titjib għataw nuqqas ta' għarfien dwar il-mod ta' kif b'nuqqas ta' ħsieb jista' jwassal lill-persuni l-aktar żgħażagħ LGBTIQ fi problema ta' vjolenza psikoloġika jew fiżika mill-ġenituri li għalihom tkun diffiċli biex jaċċettaw l-orjentazzjoni sesswali ta' wliedhom. U għalhekk li l-Moviment għad-drittijiet tal-persuni omosesswali l-MGRM appella biex jekk tara koppja tal-istess sess fit-triq ma tmurx taqbad u tgħid lill-ġenituri tagħhom. Friw importanti ħafna li jekk rajt xi ħadd jekk forsi tafa dik il-persuna u għadditlek minn moħħok jekk għandix bżonn xi ħaġa tmur issaqsi dik iż-żagħżugħ jew dak iż-żagħżugħa mhux tgħid tmur direttament lill-ġenituri għax tista' ssir ħafna ħsara u qed issir ħsara. Alex Karwana spjega ma dan l-istazzjon li jista' jkun hemm riperkussjonijiet koroħ fuq il-persuni. Dan minkejja li huma ħafna l-ġenituri u saħansitra anke nanniet li jaċċettaw u jgħinu lil uliedhom biex jgħixu ħajjithom b'mod tranquill. Qal iżda li jagħtaw ġenituri li din ir-realtà ma jkunux iridu jaċċettawha. U anke pereżempju żgħażagħ b'diżabilità li huma ħafna iktar dipendenti fuq il-familjari tagħhom. Meta jsiru jafu li huma parti mill-LGBT, jieħdulhom kull mezz biex jitkellmu u hemmhekk qed innaqgħu f'problema oħra li huwa sibuha fiktar diffiċli biex jikkomunikaw mad-dinja barra u jieħdu l-għajnuna li għandhom bżonn. Intant l-MGRM toffri diversi servizzi kemm għal persuni LGBTIQ kif ukoll għal familji tagħhom. Fil-ġimgħat li ġejjin l-MGRM ser tkun qed toffri servizz ġdid bilan li jiżdied aktar l-għarfien dwar il-komunità LGBTIQ. U minnaw fit-tal-ġimgħat oħra wkoll fid-differenti din ħaniftħu l-ewwel LGBT librerija bil-kodba kollha għandna bil-Malti, bl-Ingliż madwar bażikament kważi mid-dinja kollha. Biex dak li jkun kemm il-ġenituri, kemm żgħażagħ jiġu hawnhekk jieħdu ktieb, jinformaw iktar ruhom u kif tabattejt nżidu l-informazzjoni mal-pubbliku.